Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ħadem għall-kumpanija Electrogas permezz tad-ditta tal-avukati tiegħu Equitas Trust and Fiduciary Services Limited, kumpanija li Adrian Delija għadu msieħeb fiha sal-ġurnata tal-lum minkejja d-dikjarazzjoni tiegħu li kien se jeħles mill-isma la darba jieħu tmexxija tal-partit. Kienet il-gazzetta The Malta Independent li żvelat dan l-interess li Adrian Delija żamm mistur. The Malta Independent irrappurtat li d-ditta li involut fiha l-kap tal-Oppożizzjoni kienet involuta fil-ħruġ ta' bonds li kienu jlaħqu 23 miljun euro għal gasoil li kienet tagħmel parti mill-konsorzju tal-Electrogas. Dan kollu kien għadu għaddej sal-2015. The Malta Independent irrappurtat li saret taf dan kollu minn allegazzjonijiet anonimi li bdew ifeġġu fuq Twitter. Allegazzjonijiet li ġew ikkonfermati meta raw id-dokumenti pubbliċi li l-kumpanija tal-avukati li involut fiha Delija kienet involuta biex il-gasoil tikseb il-finanzjament tal-proġett fl-Afrika. Aktar minn hekk, The Malta Independent irrappurtat kif saħansitra internament fil-Partit Nazzjonalista Adrian Delija taħabbat wiċċu ma' kritika għax qatt ma jlissen kelma waħda dwar l-involviment tiegħu fil-proġett tal-impjant tal-gas f'Dellimara. Internament fil-Partit Nazzjonalista qegħdin jgħidu lil Adrian Delija biex ma jsemmi xejn dwar is-sokar jew l-Azerbajġan għax id-ditta tiegħu ħadmet għal gasoil li kienet parti mill-konsorzju li bena l-Power Station il-ġdida. Il-proġett tal-impjant tal-gas kien l-iktar proġett li oppona li l-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Iżda l-investigazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea sabu l-allegazzjonijiet ta' Busuttil ma kinux minnhom. F'editorjal li sar fuq l-istess ġurnal, il-gazzetta qalet li huwa inkwetanti il-fatt li Delija ma ħass li kellu jiddikjara din is-sitwazzjoni li kienet tikkostitwixxi konflitt ta' interess ċar. Dan fid-dawl tal-akkużi jibsin li kien jagħmel il-partit li qed imexxi dwar dak kollu li kellu x'jaqsam mal-proġett tal-Electrogas f'Dellimara. Żied jingħad li bil-kritika kollha li saret mill-Partit Nazzjonalista dwar dan il-proġett huwa diffiċli ħafna li Delija jew in-nies ta' madwaru ma kinux jafu li d-ditta tal-avukati involuti fiha kienet qed taħdem għal gasoil. Intant fost l-ewwel li jirreġixxew għall-artiklu ta' The Malta Independent kien hemm id-deputat Marlene Farrugia li hija parti mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Farrugia qalet li Adrian Delija għandu jirreżenja. Intant kien tard wara nofsinhar li l-kap nazzjonalista Adrian Delija irreaġixxa l dawn l-akkużi fil-medja. Fis-stqarrija huwa qal li ma jafx bil-ħruġ tal-bonds u attakka lil The Malta Independent u akkużahom bi storja mimlija spin u b'nuqqas ta' veritajiet.